F'pajjiżna ilhom ma jidħlu immigranti mill-baħar għal dawn l-aħħar 20 xahar. Fil-fatt kien propju f'Jannar tal-2015 meta grupp ta' immigranti żbarkaw fi xtutna b'tama ta' rifuġju fil-Gżejjer Maltin. Fakar dan il-kap tas servizzi tad-detenzjoni Mario Xkembri f'kummenti esklusivi ma' One News fejn spjega kif minkejja n-nuqqas ta' migranti mill-baħar ħidmet it-taqsima ma waqfitx. Dan b'mod partikolari għaliex l-immigranti ma jiġux biss mill-baħar tant li kif spjega Xkembri hemm uħud li jkunu f'pajjiżna legalment qabel ma jinbidel l-istatus tagħhom. Dawn huma immigranti li normalment jidħlu permezz tal-ajru ma jkollhomx id-dokumenti kif suppost jew inkella jinqabdu mill-Pulizija tal-Immigrazzjoni li jkunu għal ilhom iż-żmien li suppost ikunu telqu minn hawnhekk. Allura jinġiebu għal xi żmien hawnhekk. Hemm uħud li jitolbu l-ażil allura jagħmlu żmien itwal fil-servizz ta' detenzjoni sakemm il-proċess tal-ażil jibda u oħrajn jinżammu għal ftit ġranet sakemm jiġu deportati lura lejn pajjiżhom. Mario Xkembri żied jgħid li x-xhur f'termini ta' migrazzjoni minn Jannar 2015 l-hawn servew ta' opportunità biex isir rinnovar importanti fiċ-ċentru ta' Ħalsafi. Fl-istess waqt l-uffiċjali tad-detenzjoni qed iservu bħala assisa fiċ-ċentri miftuħa li minkejja n-natura libera tagħhom jirrikjedu qassa 24 siegħa kuljum. Fuq kollox fl-aħħar xhur l-uffiċjali ingħataw taħriġ speċjalizzat f'diversi oqsma relatati. It-taħriġ ivarja minn firefighting sa combat personali, light combat, fejn bniedem jista' jieħu ħsieb tiegħu innifsu jekk jiġi meddet b'xi ħaġa. Għandna wkoll l-evacuation techniques li jkollok bżonn f'każ li jkollok ħruq jew xi emerġenza. Apparti l-aspett tekniku fl-aħħar xhur ingħata wkoll taħriġ mill-lat uman biex l-uffiċjali jkunu ppreparati bl-aqwa prattiċi ta' kif jiġu trattati l-migranti waqt li jitkattar l-arfien dwar il-kulturi diversi u l-isfidi li dawn jimponu. Lilin minn dan Mario Xkembri spjega li l-motivazzjoni fih dan is-servizzi tad-detenzjoni kompli tola e kif l-uffiċjali ingħataw id-dinjità li tixirqilhom bil-kundizzjonijiet tax-xogħol jitjiebu drastikament. Daw issa għandhom struttura illi biha minn detention service officer illi jibda fl-iskala l-iktar baxxa jista' javvanza u jitla' anki fi gradi ta' amministrazzjoni. Dan l-istess training jagħmel tajjeb ukoll għal dan l-aspett illi bniedem qiegħed jitħarreġ fuq ix-xogħol tiegħu stess qed juża t-taħriġ li qed intu aħna biex flimkien mal-esperjenza li diġà għandu ikun jista' javvanza wkoll fil-karriera tiegħu aktar quddiem. Dan grazzi għal ftehim mill-ħuq bejn il-Ministeru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali u l-General Workers Union biex wara snin minsija u f'qagħda prekarja ser ġustizzja mal-uffiċjali tad-detenzjoni.